Meta wieħed jieqaf quddiem il-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan, għandu jara monument arkitettoniku impressjonanti u fl-istess ħin mimli dettalji interessanti. Il-perit li ħażżes id-disinn ta' din il-Knisja kien il-Malti Ġlormu Kassar. Huwa kien ġifdat mill-istess ordni ta' San Ġwan biex jara illi is-swar li kien ħejja Francesco Laparelli iseħħu kif kienu ddisinjati minnu. Fl-istess ħin, il-kavallieri taw l-inkarigu li jieħu ħsieb li jiddisinja il-bini l-aktar importanti fil-Belt Valletta. Il-faċċata hija sempliċi, għandha bib wieħed biss u fuqu hemm gallerija li jingħad li fuqha kien joħroġ isellem lil folla il-Gran Mastru l-ġdid, hekk kif kien jiġi magħżul mill-membri l-aktar anzjani tal-ordni. L-istess gallerija kienet tiżżejjen għal waqt il-festi liturġiċi li kienu jinżammu ta' spiss fil-Knisja. Taħt il-gallerija hemm 3 armi ġentilizi. Waħda qiegħda turi s-salib tal-Ordni ta' San Ġwan. L-oħra turi l-arma tal-Gran Mastru La Cassier li kien ħallas għal bini ta' din il-Knisja. L-arma l-oħra hija tal-Papa Gregorju XIII li fi żmienu il-Knisja Konventwali ta' San Ġwan kienet ikkonsagrata. Fil-faċċata naraw ukoll kopja ta' bust li juri lil Kristu bħala is-Salvatur. Il-bust oriġinali tal-bronz kien jifforma parti minn statwa ferm akbar u li kienet fniċċa fix-xatt tal-Belt, viċin il-Knisja tal-Madonna tal-Is. Iżda f'nofs is-seklu 19, minħabba żvilupp f'dawk l-inħawi, in-niċċa żarmat u l-istatwa spiċċat imqatta u parti minna, il-bust, tpoġġa fil-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Mad-dawra tiegħu tpoġġew il-kliem Salva Nos. Dan ix-xogħol huwa kkunsidrat bħala wieħed ta' livell artistiku għoli ħafna. Xogħol tal-iskultur Taljan Alessandro Algardi li tiegħu insibu diversi xogħlijiet f'Ruma. Għaldaqstant, dak li naraw fil-faċċata illum huwa kopja tal-oriġinali. Fuq il-kampnar tal-lemin hemm ukoll 3 uċuħ ta' arloġġi. It-3 arloġġi huma ta' daqs differenti. Hemm wieħed kbir u 2 oħra iżgħar. Il-kbir li jinsab fin-nofs juri l-ħin u l-kwarti. Fil-fatt dan l-arloġġ idoq kull kwarta. It-2 iż-żgħar huma interessanti ħafna. Fil-waqt li wieħed minnhom juri l-jum, l-ieħor jurina d-data. Naturalment fejn hemm miktuba l-jiem, dawn huma miktuba fil-qosor u bit-Taljan. Ix-xogħol fuq dawn l-arloġġi sar minn ċertu kleriċi li jingħad li kien Malti. Naturalment parti mill-istess faċċata huma ż-żewġ kampnari. It-2 li huma ġew restawrati wkoll u barra minn hekk wieħed jinnota t-tiżjin partikolari li naraw fuq nett. F'dawn il-kampnari hemm numru ta' qniepen ta' daqsijiet differenti. Għalkemm dawn ma sarux kollha f'daqqa, allura wieħed ma jistax jgħid li huma set sħiħ, xorta waħda għandhom armonija sabiħa bejniethom. Jekk wieħed jagħti ħarsa sew lejn il-faċċata u lejn l-istess kampnari, naraw ukoll dekorazzjoni partikolari. Għalkemm f'ħafna mill-bini u anki knejjes madwar Malta naraw diversi mwieżeb, hawnhekk għandna mwieżeb li huma ddekorati fuq stil kemmxejn medjevali. Fuq kollox, faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan hija interessanti wkoll anki jekk hija nieqsa mill-ħafna dekorazzjoni barokka li naraw fuq ġewwa.